Jina u Mark Education Officer Digital Literacy, prim kien ma' l-kollega tijaj. Bonġu u Mar, bonġu il-komu kol, Andre, buġeja għallim tal-literizmu digitali fil-qasam ta' sekundarja. Mela, għazza ħafna il-naqqattu maħna għal-din sezzjoni għal-fejn li għamlu din istazzjoni, għax għandri din istazzjoni, Ekku, fil-fat bħalissa nistaw li fil-medja u mill-punti għaw l-linja din nisimaw dwaru ħafna u għapropju l-intelligenza artificiali, dik nejdu l-artificial intelligence. Seta ta' għbir. kbir bħalissa raġuni li kienem ovvjament tibdil jew avvanzi fil-teknologija li għeddin jamlu iktar evidenti. Għax tajap il-l-nejdu il-l-artificial intelligence miex ħaġa il-li bdiet issa illa lama numru ta' snin. Um, u bazikament li, li ġara, dejjem kienet taħdem fil-background sa' għaf software that. il-li anka. Eh, nużaw n ta' kuljum anka fil-kamp edukattiv, ġifir dġa n-użaw u għanna artificial intelligence, pero issa grazzi għal-dawna vanzi fostum nsemmu ChatGPT li huwa xi li kienet ħafna fil-medja, hija xi li ħadet iktar prominenza. Fil-fatt forsi qabel ma nitlu aktar fid-dettall, rritna milla ċara kemm l-edukaturi li qed naf li jien bħanka bħalissa u anke li ħajrawna aktar il-qudiem forsi jekk din tkun anke pubblikata, xarjata, irrid ngħid li l-intenzjoni tagħna huwa fuq odot L-iktar, li hemm bħal u jeżistu bħalissa. issa Iġi kem użajna fil-promozjoni uh, ta' għana ta' staxin tal-lum, dawk l -um, daw immaġni maħluqin mill-Artificial Intelligence, ġenerati bl-Artificial Intelligence, ta' dak il-robot u xnafjien, aħna maħnissan it-kelmu fuq robot u tal-fantaxien, unjek, imma se it-kelmu fuq kif il-Microsoft 365 65 l-għallima jużaw kol-jum biex najtek, jużaw spess, fejn jem l-artificial intelligence fein memx, fein u fejn memx fejn ma jafux, għan semmu kol, per eżempju, u dot bħal mija l-kanva li għandaw kol tista toħlu image, u għadu oħraj naturalment li tista toħlo imiċ anka bijom u kif da sej għaffetwa l-ħajja tal-istudenti. Jek ti permetti li u għal u fil-bidu ma ija li kif tinti iva l-artifxin di ila ta' zistif għafna spetti ġifir għahna nafu jek tuza per eżempju l-medzi soċjali u għakapaċi li għak jara li li bħala ħabibti għak Andre. Um, Sejrafu kol um, uh, l-Jason Boġeja li għawnek mux jgħet jider maħna, ma jgħet maħna għawnek f'din il-kamra uh, il um, biex jgħin għam l-aspet tekniku għalix għax jgħaraf li għanna l-istess bib komuni, ġifiri, il-semantik web jgħila t-azisti, ċarita algoritms bħal-mum mal il-lom jgħazistu, ġifiri, għall ġifiri, daw kif daw zviluppati, tali, li kapaxi nħuħal u imġis il-lum, kapaxi u tekst, u nizvilupp li sar il U Omar, il-lum il-ġurnaħat li software online, il-biznis ti għaw għal iġbor informazzjoni fuq minn jużaj, jenna fin semmu social media bħal Facebook, daw jibnu profili fuqna, sawa, permess tal-artificial intelligence, u xekur t kunu jafu u ma iktar dwarna mill jahna kunu għafu l il ġifiri dan il l-profili li jimbni u mbaħt jistaw jintużaw jinnaf per eżempju għal ta' marketing, sewa fejn jitu suġġerimenti ta' reklami, eccetera. Jinnaf kemm il-darba smajn jamma, isma' l-mobile t jismani jena, di xaħġa li smajnja kem il-darba, ma mux il-mobile jgħat jisimak, ma li kun ġera matul iż-żmien, ġabar informazzjoni dwarek għada fl-imkien per messa artificial intelligence u għamil 1 plus 1 u għasal għal dak rizultat li inti literalment taħseb kważi il l-mobile jgħat jisimak, u ma jkunx il-kas. Fil-fat, forsi per messa tal-prezentazzjoni tħana, ma għandre distawan kanaraw, natu ċiftit eżempi kif anka il- l-artificial intelligence tankat kompli tifrex biex najtek ma diversi joqsma. Fil-fat li xtaqna namlu, għahna għan nibdew bil natukom il-kuntest. Nifmu li mux kullħat forsi huwa wa-tekniku, forsi mux kullħat jifem eżattament xini artificial intelligence, għalek xtaqna nibdew billi l-ewel nispiegaw eżattament xini artificial intelligence. Fil-verita, artificial intelligence miexejn li f-program sewa fuq il-computer, eh, li dan il-program li jiprova li għamel u għajersa viċin sewa kem jistajkun il-mod kif jaħseb il-bniedem. So biex namlu għab mod sempliċi, ġifri fis sempliċi ta' huwa u programm. program. Bid-differenza, pero li dan u għab program li kapaxi evolvi. Ippermetti li natin eżempju mill-law u l-kurzita tal-edukaturi ta' għana, biex eżempju. Meta t-fitte xankanti eżempju bil-Google, bil-Bing, inti tkunet t-fitte l il-URL. Meta t-fitte x bil biex eżempju, inti jemmek. tkunet it-fittix l Allora kun jista jibni l-ek anka l-kontenut. Ekku. Jina, per eżempju, ka ser ċenġin għanda prediction, per eżempju, jintu t kważi, tindu 90 jinti fuq xiex ħat uh, t-tajpja fi s query tijak. So, ħagġa li jgħam bedit kważi l-lum fil software kollu illi n-użaw. Tajp li tkun ta' fuq koll illi l ħafna drabi s-software tal-AI huwa trejnjat fuq datasets so, u fuq proċess jinnaf, per eżempju, jinnaf ċeċċipi ti, per biex natu eżempju, dana tal-lem fuq numru ta' artikli, per eżempju, uh, forsi li jinsabu online, u għandu dik id-data set li juża biex jumbat jasara rizultat. AI, ma ti' għafxem, pero, AI ti' tal u koll. Sa' uġifiri permess tal-inni sa' din jużaw, l-artificial intelligence u jitgħallem minnom u jevolvi. Fil-fatt il-mudell jiġba ħafna l-mudell tan-natura tal-evoluzzjoni minn hemm ġiet l-idea tal-artificial intelligence. Ekku, ħanna tobti tiktar eżempi issa anka fil konkretum un bat naddu għal-odot li n nużaw. Għax ovvjament, għet nifmu li għamna għanna ħafna vantagġi illi da, pero ħan bil-li naraw, ħan li kważi nibdow il fit teknoloġija inklus ma nistawx immorru l-ura. Unuk li noqdu nejdu sma li kiena ekkirit nipqanati il-ħowek il-studenti -il tijaj. E, ma nistawx immorru l-ura minna yeah. di ġifiri. Iġbi din dina edha jem, għaniftemu għek, li edha jem, ma la li rritu naħsbu huwa kif lahjar, nieħdu vantaġġ tagħha u nieħdu l-vantaġġi tagħha. U hemm fil-fatt, tiġifieri anka għalina l-edukaturi, ġifieri żgur se jifranka anka ċerta monta ħin, għanka anka bħala aħna bħala edukatura, ma jgħamilx sens illi nibqaw namlu l-istess saffari ti kunu johdonna ħafna ħin, meta jistajkun jista johdonna in asħin, so għagġi firri bħal kumplamenta t-teknoloġija. Fil-fat iktar tal-ħajkwanna ċans naraw fil-prattiku kif nistaw nużaw

Mela, unek propju naraw eżempji eh, ta' kif jista' jintuża l-AI. Naf, per eżempju, l-għal wahda semmejna personal eh, assistance, li għaxa ħagġa li forsi familjari maħħa jek nużaw il-mobile, per eżempju, għamil Google Assistant, Siri, Alexa, eh, kollha huma ma personal assistance li jużaw l-artificial intelligence. Kem għal raġuni li għedin nisamaw vuċi artificiali sew għalija eh, mamula minn artificial intelligence u għan kalmu għat kifu ma' iwaslu l-informazzjoni li Dawnu ma' eżempi, sa' so, u e għet nil diġa fil-ħajja ta' kull jum Għanna smart home devices, smart home devices u ma' devices illi, e, nistaw nuzaw -dar. E, fil li nistaw nużaw fil-dar, forsi minnu ktar tekniku jista' maħjar, jenna fil-li forsi jistaw jajnuna biex nikontrollaw per eżempju l-air conditioner fuq li ma' setting laħjar namluħ, biex l laħjar ambjent id-dar, jew il-level ta' dawl fil-kamra biex ikun mod ottimali, għalina personali, ġifir dan jitallem minn aħna kif nużaw dawn l-affarijiet, un bat jgħamil customization ta' settings ta' dawn il-devices. Għanna fil-kamp tal-medicina, per eżempju, l-artificial intelligence jgħat jintuża u għat jintuża ħafna ktar u dim jgħna fej scanning biex fit ċertu mart partikolari ġifir jgħamma vansi barf f'dak il-qasam. Smajna ħafna fuq self-driving cars li huma l-karozzi illi su u għedhom li ċertament fil-futur jaf ikunu anka parti mill-ħajja tagħna daw ġifieri. Issa mill la laċċara ħaddu mill-ewwel l-qasam edukattiv illi għan huwa għan dak li jkun forsi mhux daqs jiffamiljarizzaru huma t-teknoloġija. Ir-wol tal-għalliema dejjem dejjem ngħidu jibqa' dejjem kruċjali. Irrek naraw fuq smoħra għanna mezzi ta' transport li lejjaj fijom mi jix wahda da' stant neċessarja t tkun avvanzata ħafna. U xorta ikunem xufir. Dan u ma' mezzi ta' transport fejt mur l-għura e u t-mur l-qoddim. biss. Iġifiri u xorta jem xufir. Iġifiri xufira. Uh, Fil-kasta la' li ma' ta' għana, ġifiri u koll, il-għol ħajkun iktar uh, emmek, anzi, iktar minn kważi kważi xoħli toħ, għan kazem pjoħ għalli semmejna. Le, fil-fat, dejjem ħanajtek il-bniedem dejjem ħajab għafi ċentru ta' dawn is sistemi sewwa, għu għafiri xorta xaħat li tukun emmek biex jikontrolla l-affarijiet, sewwa, però pero ma' ninsew illi l bil-potenzjali li għanda fil-futur jaf tibdel ħafna industri, sewwa, għu għafiri. Ma' jfessiex li l-affar kif namlu għomillu il ġurnata fil-futur ħajbqa' għawis bl-istess mod u ħanajdu għak li għaj jistaj jintuza kem mod tajjeb kif ukoll b'mod ħazin. Sa ġifiri, e, tajjeb il-li narfu l-potenzjal tijaw l-artificial intelligence ħalli nuzaw għal vantagġ tana u fil-fattak li ħanamlu l-lum ħanuru fil-kuntest edukattif dijem kif nistaw nuzaw għal vantagġ tana u għal tal-istudenti tana fl-ħar mill-ħar biex inkomponatu uktar ktar eżempi ta' kif jintu uża il-ġurnata għanna u kol content recommendation diġa semmejna xaħġa fuq għadin jinnaf per eżempi tkun għattu tuża Google u għatti tajpa search query tijak u jtella l recommendation. Forsi reklami li u ma customize apposta għal gosti ta' għana jekk eżu platforms jinnaf ta' entertainment bħal Netflix, Spotify, YouTube, kol għattu recommendations fuq dak l-inkunu rajna u fuq dak il-li jahzbul li aħna jinteressana biex iżommuna għemmek engaged fl-axar mill-axar. U ma ta' il language processing li eżempju klassiku tija għapropju ċedġipt, dawn il-famużi ċedbots li ġi insibu għanka fil-kummerċ ċertu websites ekolog dik il kaxxa fil-ġem fejn inti tista titkellem ma ċedbot minn flok fake u mod tradizjonali fuq website ħafna drabi bħala first line of support illum saru jintużaw ħafna dawn il-chatbots. U ovvjament il-chatgpt huwa xi ħaġa iktar avvanzata minn daw l-iteration ħanejtek l-iktar moderna tagħhom illi tuża il language processing. U fl-aħħar mill eżempju taħna għanna image and video recognition li huma sistemi illi jarfu ritratti, per eżempju għandek fil-Google il-reverse image search tista' ittieħ ritratt U ta' mer serġ permess ta' ritrat, jenna. Kif jafu, dak li huma tekniċi u jarawna ka' forsi ktar il-qoddim, jow bħalissa, dawn huma kif ġiġa semmejna, teknoloġi li daw siru l-affarijiet u maxin rida bil biss tara stampa imma ħna t imma l-istampa jkolla fija aspetti li il-magna ħanajtek kuntista, it kontista u koll tarafom, tarafom, ġifiri, taraf li hija xi ħaġa jkollha meaning fiha, ġifieri dik l-istampa jkollha attribution li jista' jkun il-magna tista' tara, ġifieri daw huma mmorru lura anka xar sin uktar ġifiri. U l ħafna per eżempju il-mobile biex tillogja fuq il-mobile per eżempju fejn tħol pattern recognition il-fingerprint recognition li u eżempju ieħor ta' dan it-tip ta' teknoloġija. Ma kienu eżempji tal-artificial intelligence, immorru għafuq l-istoria jessa, daġas biex natukom il-kontest, ġifiri l-artificial intelligence ma bedix il-lum kif edna, eżisti diversi snin, anka qabel ma vintat il-kompjuter, l-idea ta' artificial intelligence kienet teżisti u Però il-kelmu artificial intelligence l-ewwel darba li ntużat kienet fil-1956. Aħna aħna ta' min jgħid qed nagħtu daqsxejn dan jiġifieri dettalji ovvjament ħankomplu fuq l aspet it-tools tagħna biex anke dak li jkun jifhem daqxeg iktar bil-mod fuq xi xejn qed nitkellmu anke bħala din l-ewwel sessjoni tagħna għax ovvjament ma ħniex naskrudu l-qudiem ikollna anke u anke iktar iffukati ġifieri għax aħna nafu l

Ġifiri, kif sena tu eżempji, aktar il-qoddim, il progress u xnafjen. Ekku, ekku, fil-fat dal watt għanibdew nitkarmu nitkelmu aktar eżattament fil-kamp edukattiv, fejn ja, l artificial intelligence, pero ġas fil kontesta tal-istoria, per eżempju, għonek għedin spunt minn dan il-ritrat li kien episodju għanajtek li semma ħafna fil-snin disajn, meta għall-ewwel darba computer kien anyway, rebaħ il-chess master prominenti. Ġifieri kien qed ħanejtek xi ħaġa li turi s-saħħa tal-artificial intelligence li anka saħan si traf ċertu kuntesti kapaċi anka tkun iktar b'saħħi ta' ħanejtek mill-bniedem. Forsi reġgħet interrompi ftit il-vantaġġ tal-magna hu xekk li l-bniedem għandu l tiegħu ġifieri ħajja. Emmek jem fejn hemm vantaġġ fejn hemm numerics bib dal-kas fit-ċess, ġifiri, u anka fit-ċekkers, fit graf u dak il-vantax li l-aspett uman, il-bidem jistajieja, il-magna jistajieja, ġifiri, kem jaħseb malaj, kem t-proċessa malaj, u għalek kan għamlu xaħġa titlama. Iferi daku għakollu vantagġi, u xiek. U fil-fat daku il-vantagġi li għedin njihdu mill-artificial intelligence għalek għet jivolvi ma l għax għanna iktar possibilta għallum li ikunu iktar jaġru daw il-proċessi, għallur ovvjament għajku għanna iktar ċansi li navvanza u f'dak il-qasam. Nibdew nitkelmu fuq il-kamp edukattiv, il-potenzjal tal-artificial intelligence fl-edukazzjoni, U waħda għahda mill-iktar il-l-semmiet anka f'intervisti, per eżempju, ma' minnħolo i ċeċ u l possibil ta, ta' personalized learning ġifir fil-futur, u njennejt fil-futur rip, għemme li sistemi bħal ma ċeċ jiġu integrati, jew jiġu iktar ħanejtek mamula biex ikunu targeti tal-edukazzjoni u jkunu għeddin joħolqu il-ċans li jkunna personalized learning, ġifiri li huwa talim li huwa custom li huwa mamula posta għall-istudent individuali. Għazita minn nekku kolli, anka bħala direttorat, għahna kollet naħmu fuq inizjattiva, naturalment, ġifiri li kollo għadu għet jevolvi lokali, fejn anka l-mistoqsijiet, b'kollaborazzjoni u koll mal-Università ta' Malta u anka d tal-Kurrikulum, d-Direttorat tal-Kurrikulum, li l-mistoqsijiet ikunu iktar ibbazati, personalizzati skont il-ħiliet tal-istudent, jew tal-istudenta. Iġifiri, emmek u il-sabi uh, il huxek li jista l-vantagġi li jista mm -hmm. U jassisti l-għaljema u kol, jien jassisti l fejn għandhom klassijiet studenti bħilid differenti biex mot iktar malajr ħanajtek bin qasħala taħin u kun jista nkajjien biex joħloq um, streams differenti ħanajtek għalli studenti u materjali li jkun għaddatta taħlijom. Dak li għandu xaq samma personalized learning. Nistaw nitkelmu u kol fuq intelligent tutoring uh, li biex nejdu b-mod sempliċi jista jkun uh, tutor personali li jistaw li studenti jużaw uh, biex u ma jitalmu fuq suġġet partikolari. Ġifiri, literalment, uh, jista teacher jitlaq mill-equation xertu aspetti, se so u għadin nejdu għek, jinnaf jek għandek student uh, illi jat jiprattika d-dar jistudja għal uh, għal xie eżami, per eżempju, jista' jużha intelligent tutoring system biex forsi tiġġeneralu eh, example questions tal-eżami. Jew forsi hemm xi kunċett li mhux qed u jixtie spjegazzjoni iktar fil dettalji u spjegazzjoni differenti milli jandu fil-ktieb. Sawa. Fej jidħol curriculum development u kol jista jidħol artificial intelligence, per eżempju xi ħaġa li nistgħu nagħmlu anke lum il-ġurnata grazzi għat-ChatGPT huwa noħor u lesimplence ġifiri jista għalliem jem juża ċaċċipiti biex joħloq lesson plans, joħloq idejat għal waqt il-lezzjoni, kif kol tistoħloq mistoqsijiet, per eżempju, tista tuża kem fil-klassi, kif ukoll kol tati l-studenti għal-homework. Kolla u maffret li jajnuna fil-xol ta' għana ta' kol-jum. Iktar għajnuna għall li jema, ġifiri għahna dinnu għal ġifiri għal-kem sistemi li jistaw jazistuna, sawa, għamnek neskludu naskludu teknoloġiji li mu miex għajjaj ovvjament ġifiri, ovvijament, dġanna nafu kem il-ħol-in tal odot bħal-muma il-kwizis li jikorġi l-ek wahdu. Um, Safejn, imma kien literalment jistajaraf um, dak diġa um, sissa, frankan ħafna xoll. Ekku. Ma musa għat niddeja frank għanna il-ħin, jek nistam niddedikaw iktar fuq affarijiet uħra bħala edukaturi, ma għalix li, għax għanna namluħ fuq affarijiet li u ma Ġifiri, jek jeku jinn preferi l-ħin niddedikaw fuq il pastorali ma l-studenti u nassistijon fejn u kuna bżon mill il-preparazzjoni, jekk jistaj Issa lajkonna imma fejn u manka iktar opinendiet jistaj għarafom, Niktar xif kam ħaj franka nektar il-qoddim li ta' minn sissa fi sistema l-għanna prezenti da' għadhom mux integrati, ma' ovvijament met neskludu xej, bil-mbirra kif kifini miex la' teknologija. Ma' nħodix bi kbira li jenna fodda bħal da' u kunu il-qoddim parti, parten, parsi li jenna f'maċi s-sistema bħal minn Microsoft Teams, per eżempju. Ezzattament, ezzatt, bħal ma' s-sistema li għanna diġa' għet jintegraw diġa' Ekku. min minn daw li għaj, kristan u għu dal-għu. Għafna, per eżempju, assessment and grading, nistaw nsemmu reading progress, per eżempju, li għja sistema li ħana li literalment li studenti jkunu jistaw jaqraw minn ktib, per eżempju, u literalment jati grading fuq il-għarri tal-studenti. xi ħaġa li diġa t-ezisti u t-istat evalwa propju t-għati assessment fuq għaffariet bħal dawn. Ġifiri għaxa ħagġa li zgur tkun parti mill futur tal-edukazzjoni li ħatejn li jenna l ma biex nkunu nistaw nkunu kważi kważi tofri spazju biex ħana aktar nifukaw fuq it-talim u anka ċans li nkunu aktar kreativi fil-klassi u koll. U anka konċetti pedagogiċi li konna ilna nħolmu bijom għal-ħafna zmin, etna għom s-siru realtà. Ġanka minnaj l-teknologija intelligenza artificiali, diġa jamlu għom iktar faċli, imma il-issa l-kreativita daw il-ħiliet principali li l-lum il-soċċeta palmu mal kreattività l-kollaborazzjoni. Iktar se jkunu, iktar faċli, iktar jistaw siru. Fejt idħol għan batu għanna vantagġi kbar, diġa għanna odda li jazistu fuq l-Office 365 il-li ħanur koll l-lum li jistaw jiffaċilitaw, per l-qari minn fuq devices għal-min forsi għandu problemi biex forsi jaqra kliem fuq l-iskrin, ecc. ġifiri, dawn l-assistive technologies nsejħu l-om parti mill-kamp edukattiv u l-qoddim ħajkunu uktar prevalenti. fl ħar mill ħar l-iskop taħħam u biex jajnu u jassistu l-istudenti, l-għalliem u l iskejjel taħna. Ezzat, ezzat. Mela, nistaw nibdaw nitkelmu fuq l-eżempju. Fil-fatta, unek tajnikom lista ta' dak li huma features li ta' software fl-Office 365 illi dġa fih artificial intelligence. Ux taqna natukom toma ta' dawn il-features ħalli jintkom tifmu eżatt kif l-artificial intelligence diġa teżisti fil-software li għahna n ta' kull-jum. Marru ħna isna mill ewwel fil-konkret biex nejk. Ekku. Marru fraselajn Mela, Mela, l-immersif rider għabel xej għandistoria, so għalli edawnek bil-word online. Dan huwa parti mill-Office 365 framework biex ngħidlek kif mill-Microsoft 365. So wa. Il-fatt jeżisti mhux just fuq word imma fuq software ieħor. Dan għax huwa dawn huma modju dak l-vantaġġ ta' pjattaforma u x'hekk jiġifieri li għandek u din hija parti minn storja zejra biex ngħidlek li aħna nistgħu eżempju ta' ta' storja palma naddu minn jaf kem stejru u ġbiri, specialment fit talin tal-lingwi lill istudenti ta' għana. U din jini ġbiri jena minna unnek minn view, għandi immersi sowa, u dan jista jaqranna din l istorja Kanta. The boy trembled as the winter colds. Muxak bis, jak niftaħ ma top right hand corner l-min fuq ma sowa għaw nek fettaraw għandi u koll nistan translation traduzzjoni eh, eh, ta' din eh, l-istoria għan provan li eh, nafu ma tiktar faċli <laughs> per eżempju li komuni għanati eżempju bit-taljan Ekku fil-fatt t-taraw bħalissa l istorjan nqalbet bit-Taljan u dan il-proċess għet juża l-artificial intelligence. Smajna l-vuċi li jaw artificial intelligence ġifiri għanna vuċi li jaw synthesized sewa miġ vuċi u ma għanna ma computer u għanna u translation għalix l-artijajn fil-teknologija il-li diġa kienet eżistenti biex niftijam ġifiri u bekket nistam aktar u umana, bekket tradizjoni t-istiraħjar għet jazel memx għalfej bħal fil-la tekniku naturalment ma mux il-kompetutana imma ġifiri imma etjazel laħjar, klim laħjar, biex u għar il-kuntest iktar iktar aħjar, sawa? Gunter, il ragazzo tremò mentre il freddo invernale lo circondava, intrappolandolo forte. Sapeva che non poteva arrendersi o. Ġvidan u għavantax, xoċa, kelli illi għanna. Mela, dikija l-immersi frigder, xtaqna u konna għu kom xaħġa simili. Em simili ġifri li nistawan kan għamlu d-dalba, fej il tħalli l-lingwi għalissa. Emma, mbaħt nidur l-matematika u koll. li janka teżisti. fil-fat, mis teams jista toħlu assignment. Eh, fil-teams samnek kanna assignment, samnek sa l proċess wasalt l-est, jitini għal-klassi t-jaj, u għamnek t teams li huwa ma klassiti jiejt noħlo l-assignment u jina sen għamil create u create assignment illi aħna illum mħafna minna ndrat ħana jtjek kħiġi fil Mux li fil-fat id-domandi li t fil-bicċa kbira u ma iktar fuq aspetti iktar tekniċi biex nejtek, kħiġi fil-waqt nejdan fil-naturalment Uh, mandi taqsam ma session tal-lum ma ħat ma jiddej, għasasina fuq affet l-lum ma bazzi u koll. Um, mela, sena għamil etteċ, etteċ u uh, etteċ, uh, aħna normalment kif tafu damlu da ġen namlu upload from this device un tal-law xie PDF, fux napjen, um, pero t-istat tal-law koll, um, kif tafu xie link, so għanka xie mil-class mil notebook, emmu um, koll il-reading progress. So, għam, um, ftaħt il-reading progress u jena dan il-proċess set namlu mil-bidu e, ġifiri apposta biex intom taraw l-iskop ta' s-seċin tal-lum e, ta'na ija finalment din hija tutorial, rritna ċara, so għammi xi prezentazzjoni li għahnet namlu xie mix nedija ta' xaħġa, din hija għara kollox tutorial. Em, u għallur għat il proċess mil-bidu, għat l-upload u għantella l-istoria fil-fat li jena kelli anka l-esta ma li jina ħana samma ma l-studenti u jaktaraw de l-istoria xinuwa t task li jina għandi għamnek nistan il-setja min għawnek għandi kem darba jista prova l-student per eżempju tlet darbit il-ħin kem jista jidun xaqra eżempju għanteħ 5 minuta naturalment da dejja min fid fidejn il-professionalita u xiektakom bħala edukatori u biex natikom eżempju kif anka jider nistatja bħala fiction u di naturalment nistajena nistatja biex tkun parti integrata min dan il-homework. So, wa, imbat nistal proċess biex jina nibata em, kif namlu normali bil-kalendarju u xnafjen. però pero jek nistal nerġan nitħol naqra fijam, daku il-forsi tajt ċaħġan kadu għan. Fil-fat, reading progress ja sistema li bija ħan li studenti fil-għari tagħhom. So, għagġifirin taħti ju tekst, ħat upload jaħk u dan il-tekst ħajġi jidher fuq l-iskrin kifet tarawaw nek bħalissa u l-istudenti kunu jistaw jirrekordjaw jir um, li l-għom infusom jaqraw bazzikament il-klim li kunem fuq l-screen. ħajati uh, assessment un batt reading progress, ġifir dak huwa il-fejjiet xoll artificial intelligence, ġifir u ħajaqra, ħajjifem uh, uh, l istudenti xinu ma jajdu fejn kunem, per eżempju, corrections, repetitions, uh, mispronunciations, omissions, jew insertions xi l klim żejda, marka biex l allim e, kun jista' mbagħad jevalwa x-xogħol tal-istudenti. Ħajatihom marka b'mod awtomatiku, però dejjem imbagħad hemm dik il l-istep li dak illi dak l-evalwazzjoni tinbagħad l, l allim u kun jista' jara u jikkorreġija. però pero ħafna mix-xogħol ħajkun diġà lest għax e, l evaluazzjoni il-maġġor parti tagħha tkun saret mod awtomatiku xaħġa naħseb daqxie differenti, jissa, naddu għal xaħġa differenti. Lija li hija bażika di, naħseb li zgur ta' fuwa. Il-PowerPoint hija il template t tik design tagħha. Ija, tajba ħafna fil-fatt nużaw ħafna li ma jużaw il-PowerPoint u din. Zgur li tejnek biex inti tiġi biex tfassal disjen li jkun iktar attrajenti u kol fil-stess. Għazab nistaw noru għadak u kol u xekkan. Tista' tamel u turja fuq il-PowerPoint. Mela, Se tamel blank presentation, tal-PowerPoint. Tistan tkun presentation lesta, ġif jissa jkun għandek presentation li jinti m'intix tixħepi bid-dera taħħa. Aħna fil-fattet nibdulkom kważi kollax fil-bidu biex nejtek, għax kifet dinija anka tutorial, u kważi kważi kifet taraw diġa għet jindikanna xie dizinji, li jand anka jista' anka tintegra. Fil-fat morna fil-design tab, jek fil-design tab, għandak il-designer. U designer jatik verżjonijiet different ta' dik l-slide li għandek b'disin differenti. Ekku, ekku, ġifiri naturalment, anka jek namel new slide, so ġifiri forsi nistaw nsibu xe stampi, ma' dinija xaħġa li naħseb anka ħafna mill-allimata għana u xe kuma anka familjari, anka maħħa biex nejt jak, però Pero ta' li tkunu ta'fu fil-fatt il-designer bħalissa jipprova jaħseb. Fil-fatt jem jidħol l-artificial intelligence u għat jaraf intiġ podġejt fi slide u automatikament jgħat jissuġġerix il design li jaqblu ma dak il-kontenut il-li jinti għandek. Ekku, ekku ħafna drabi ħanajtek jissuġġeri l differenti. We... Tajp li għet jisperimenta b'jom daw l-affarijiet, għax jgħinuk ħafna fl ta' kull-jum. Una fil ħafna li ma jużaw il-PowerPoint, ġifir zgurja ta' użu għal-jum. Ekku. ħana d fuq l-Office 365 mm -hmm. fuq Una tu eżempju bil-OneNote, tista bil-Class Notebook. Il-Class Notebook diħel ħafna fil-sistemi ta' Għax Għaxija għodda illi da' jistajatik użu tal-kreativita. So, għagġi firri, forse najtjen, forse studenti da' xie jikbar, għagġi firri fil-middle fil secondary schools. Nafli jintuża, nafli jintuża. U għodda li jintuża għal-kreativita. Et najda għax jistajja kas il-li mux dajem ikuna daqsjek l-wek għal-level ta' studenti. Iżgħar, pero għal-studenti tal middlu tas-sekendri u għodda tal-kreativita. Ġifiri, tajna diversi sessjoniti dat tim Jienek per eżempju biex tqassam rizorsi b'mod faċli l-klassi. Eżatt, eżatt. spazju li studenti fej jikdbu, ġifiri fostom fih dal-feature li huwa interesanti ħafna fej jitħol lejaj. Eżatt, eżatt. ċamil ta' unnek? Mela, unnek jina biex nkunu ċari, għamil section ġdida, jgħat għal stajta minn paġna ġdida, semmejta mezz biex nkun għamilnija ġvita malaj, u għamil equation sem ħafna ħafna. So, issa di n-ħajlajt jawa, u għamlu il-met assistant. Ekku. So, għu, u għawnek u Ta' min jgħid li jankek tkun miktuba bil-bajro, t tiktiba l-edukaturi ta' għandhom ħafna laptops li huma bit-touch screen illum, saw waġifieri qodiet miktuba bil-bajro fuqa. bil-bajro bit-touch screen. bit screen biex niftemu. hemm ukoll se jarafa. interessanti mela ħajja rafa l-equation u se tgħidu pereżempju solve solve So, u għawnek mux biss jahdim jilek, tkun xe tkun, tajja li janka tista l-spiegazzjoni it nizzela inti u kol fil-notament tijak l studenti Fil-fattajni kom eżempju sempliċi għaw ma kapaċi jisolvi ġifiri għakwejxin siktar u komplikati minnek. U għaw il-li jatiku kol Eh, kif wasal eh, eh, wa <laughs> uh, e, la soluzzjon ġifiri tajba dina l-istudenti u biex i kollom kif jisolvu ċertu problemi tal-matematika. Eżat, tu kif dajem nejdu xie għagdana ħajsolvijom dabla problemi għaxu għu maħgħna. Ekku, ekku. Espeċi u tamillu equations ila mux forse bħalindum naħseb abtejtu naħmel fil-matematika ti għal-kem għamil tawku għal-imma imbat biex nasal għal Da artificiali intelligence artificiali indek magna da memx la eja da memx la astasperienza. il rizultat dem ta jeb hajkun u s bihtija u li mux jastana rizultat imma anka saħan sitra il proċess bix wasalna rizultat u għam issa bihtija u fejit il-talim għax aħna mux l studenti għatintu għom il-risposta bis imma din jitalmu kif wasalna il-risposta ekku, ekku, ekku Proċess forse ridun ngħidu li jisu għet jizġizvilluppatu għalli juhloq l il-quizz anka waħdu kif anka etna għaw għonek ġifiri imma ħaġa li et anka tevolvi anka bizmin. però il-quizz u għandna għanna features li huma interessanti li kif se u ukoll għedin għedin jiġu għedin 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 U sammu fil-forms. Ekk, forms li ju għadda tajba ħafna biex nħol u Fil-kwiziziz, għannu n-notaw u kol eh, aspet iħor tal-ejaj fil-fat. Kifet naħsebet n-donaw li kollox għoddimkom etnamlu. Ġifiri biex taraw li lezzjoni, ma t wisħin ta' preparazzjoni biex najtek. Ġifiri f'dal-aspet. Emma, ġifri, aħna edukaturi u kolux, xekku kif diġa il-mira di għamanda tkun fejn l-attenzjoni fejn għanna natura. Fil-fatt, diħat jgħajna nkunu uktar effiċenti. Ekku, ekku. Mela, ejja nejdu ħana ti eżempju zaħir Capital Cities. Mela, ħan uħal u fu Capital Cities. Capital Cities. So, wa, issa naturalment u fil-lezzjoni għatu daħda description u għaffer bħal daw. Mela, ejja ħana melni u mel Ekku, ma sempliciment l-mistoqsija e, u uh, ħaniġu biex niktbu. Kif qed taraw, appena ktibt l-ewwel waħda, u jagħtik suggestions oħrajn, suġġerimenti oħrajn ta' x'nista' nikteb. Mela jiena mhux noqgħod naħseb xi bliet oħrajn u f'dan e, il-kwiz. Iġifier issa mhux qed kif kien qabel biss biex jikkoreġili min jaf kem konna xtaqna min beda jgħallem fil-kifħak da' għasif l-etagġi fil-għibdina nalmu biex naqdoni korreġu l-istess kapetizjoni. Mux biex jgħak issa, anka fil-preparazzjoni, issa nista jissuġġarilek. So, għagġi firri, issa għawnek kemm nejdu għed option u kifet taraw jgħamillek il-. Għanifrankaw il-ħim minn zawġ aspetti bażikament. Eżat odda li nafu u li jużaw ħafna l ma hija l-kanva. Il-kanva hija odda ija, odda li din tista' tagħmel diversi ħleqiet biex ngħidilhom jekk tiegħek. So wa, ġifieri dokumenti u d dera Dana huwa biex tagħmel messaġġ pereżempju soċjali sewwa u appena dan nkunu fejn inkunu biex najtek, jekk niklikjaw fuq apps se nsibu li hemm l-intelliġenza artifiċjali. Waħda mill-features ġodda di fil-fatt jew. Ġodda li tista' inti għandek text to text to

jista' jagħmlu dak il-ħin huwa. So weġifieri inna l-immaġini tiegħu. Mela, dan naturalment hemm modot oħrajn bat li jaħdmu bl sanka bl mod. Nistgħu naqilbu fuq iktar qodot nerġgħu lura l-Office 365 issa fil-fatt mel share screen ħati għaj biex kunu tistgħu tara aħjar. حقاً عندما نرى الـ PowerPoint Online واحدة من الـ Features التي أردنا أن نروكم هي Rehearse with Coach واحدة من <متحدث> الـ اللي التي في الـ PowerPoint هي Coach personali li nistaw nuzzaw biex jajna aħna nkunu prezentaturi iktar tajbin. Sawa, so, maġinaw maġina PowerPoint u fuq din il-PowerPoint ntkom biħsieb kwam ti prezentaw. Sa so, għasaj ti ħati prezenta ta' recording da' ħin bil-features tal-PowerPoint. jon kalla għakxu li ħata ti presentation u ddim u djensa. Sawa, Ma ta' differenza, ti tista' biex inti tgħinek fil-preżentazzjoni tiegħek. Fil-fatt kull ma tittamel titħol fil-PowerPoint online, nfakkarkom minn office.com, t-logjaw bil user -name tal eh, fit -tab show, u l-password tal-iLearn, t fit-teb slideshow u għandkom il-buttuna rehearse with coach. U jek tri tista' anka t-tikja biex u jara fil-body language tijak. Meħa ta' għamil rehearse with coach, ħajkollok il-coach personali tijak eh, fuq il-slides tal-PowerPoint eh, u dana ħajkun għet jevvalwa il-prezentazzjoni tijak, ġifiri ħajibdej rekordja li l-ek għet ti prezenta fuq il-slides li għandek, u propju mbaħt, għans li jinti tkun l estate ħajti ta' dak il-li jinti tkun għamilt waqt il-prezentation. Fil-fat. Fil-fat dejjem ta' li għankan għajdu kif daw l kif diġa għedna dejjem għedin jiffaċilitawna u jajnuna li na l-prodott tagħna. Ekku. So weġifieri forsi kuku meta daħlet anke t-teknoloġija xi ħaġa li anka bħal donnu f'affarijiet oħrajn, dan l livell qed jiżdied ukoll, però il-ħajja tiebet, ġifieri id-dana bħalma anka minnaj l-intelligenza artificiali, kif nafu ġifiri kem kien diffiċ li kif diġa sem nejdu għakam il-darba, ħna mux fil-edukazzjoni bis biex s biex tamil għaffet uħra fil-ħajja. Illum tamil għam iktar mod faċ, ġifiri, u jtaj jiblek il-prodott, ġifiri, illum għadu ġezmin, tamil għakon nan kanam l-tajp, għajtar, ġifiri, kien għacċetta li kollok, Sasha Zbalje, per eżempju, n-sejt kem kienet irgħata, ovvijament, illum, mħiġu jgħu l-istess s la t l-artificial intelligence, iktar u iktar il-prodott għana n-istun tajbu. Ekku, fil-fad, da mux ġast jgħat l-prezentation li ħlona bil-PowerPoint, jgħat jgħalwa l-inna n Sawa anka it-tip ta' klim il-li użajna, zajna, minna xie pronunciation mux da' tajba, sawa jiexbina l-attenzjoni. Il-body language u koll, jatina iktar tips dwar kif nistaw nġibu ruħna, ma tankun għad prezentaw. Dan u kollox automatiku, sawa ġifiri kollox grazzi għall-artificial intelligence. U għafiċa li dġaj eżisti propju fil-PowerPoint. Nistaw naqbżu kol għal xaħġa ħra, per eżempju, äh, fuq il-Word Online, nistaw nitkelmu rigward äh, evalwazzjoni tal-tadak li kunu ktibna fil-Word, ġifiri għandu feature il-Word Online, äh, illi permesta ħankun nistaw nihdu feedback dwar il-kitbatana stess. Fil-fat, fil-Word Online, jek mur fil-buttuna tal-review u tmur fuq editor, għawnek fil-ġemp ħajt l-għalek l-editor, u l-għal ħagġi l-ħajamlu ħajtik marka, jtevalwa propju l-kidba li jinti għandek, dan u artiklu li nasib sib u fil-Word, u għatitini evalwazzjoni tijaw fuq kriterja differenti, fil-fatet juri għawnek il-kriterja, għandek u kol possibilta illi jajnek tnaqqas il-ċans Sa' u għafaj jitħol plagjeriżim, sa' u għagħifri jistaj jissip anka s-sorsi li juma eżattament pa' dak li ktibt inti biex jajtik fuq kemu u oriġinali u kol isxol tijak. Għapparti minnek għandek u kol it-text prediction. Tista t minn minna unnek li jinti għat t-tajpja jajnek għax u kun jgħat jiprofajak ta' dak li jinti għat t-tajpja l-għurat ħaffif isxol u koll. Għat Dak li jett tajpja e, u il-buttuna tab fuq il-keyboard, automatikament kunti sa taċċetta dik il li kuni suġġeri le propju il-Microsoft -il Word. Xaħġu ħar nistawna raw kol fuq il-Word, però din id-darba um, flok il-Word online ħan il-Word li għandi installat fuq il-computer il-translation feature il għandu l-word, il-word kapaċi na translation mill lingwa l oħra sawa, anka bil-malti jista jamil din. Fil-fat, għawnek. Sadanet nitkelmu fuq il-lingwa zaħira ta' għana, u ġifiri li nifmu u naprezzaw il-fat li ċajtaf t domju kważi, ġifiri. Ekku, ma dan il-word vera tajjeb, u naf mal ma li biex inti kom naqra id kif jistajn tuża, fe għandhom studenti baranin fil-klassi, juħal u l-om notes, bil-lingwa taħħom, Uh, billi użaw translation uh -huh. Ġifir, għaxu ħaxħi li nistaw nużaw u din uh, ta' kol jum. Kull ma t tiftaħ il-Microsoft Word u tiftaħ il-dokument fil-Word u uh, għawnek taħt review għandek il-buttuna Translate. So, Sa' u tagħmel ta' għamel Translate Selection Ġifir, jinta ħata' zel tekst u għata' Translation taħħa junk Translate Document Ġifir, ħaj għamilek Translation ta' dokument kollu. U għawnek tista' ta' zel għallim lingwa għanti t Translation fil-fat dan bil-Malti u nistan jajdlu isma jenni toħloq translation fil-Inglis. U bazzikament ħajħloq loq translation dak il-ħin stess 50 sekondi fil u ħanurikom maċtalat li fuq window oħra. Translation ta' dak li kollok automatikament fil-lingwa li tkun għazeltit. 50 sekondi dan, literalment. U jgħadda tajba ħafna il fil fil li l ma koll. Issa forsi peress li għanka għatna anka lejn il-ħin biex għanka nikkonkludu, forsi tammin irridu najdu li ġifri uh, diġa sammeni l-aspetto maħno xiekk, ġifri di maħna tinħarsu lejn odot li dawn edin jajnuna, ġifri fil-ħajja tana. Ovvjament de minn kunu konxi fejn għanka l-rwol tana irrit kun ġifri, ġifri da maħni s kol bxa forse nikkonkludu bija, pero qabel ħana raftit l dot principali tal-eja jissa ġifiri. Daw li għedin nitkelmu ħafna dwarom bħalissa. Per eżempju, għonek fl-eżempju temmejna t-lieta li huma dak li għu tekstu image għedin naraw ħafna bħalissa fuq il-social media, daw il-famużi stampi li din jinħol u bl-artificial intelligence sewa. Għanna tlet eżempi li huma dali stable diffusion u mid journey it-tlieta huma għodda li għandhom features minnom li huma bxej għet jista jesperimenta bjom fil-fat apposta poġġin il-kom il-links xalli ma tana d di presentation tkunu tistaw anka t-esperimenta għuna għra Forse Forsi nistaw għamlu anka demonstration ħafifa bi stable diffusion għunek jina għamil prompt ta' malajr fejn saqsejtu biex jiktib joħloq l-istampa ta' għattus fuq bajja li jgħati rileksja sawa U għetlu ma' pero din l-istampa nix tiqta fuq stil partikolari, stil ta' artist partikolari ta' fangoħ sewa. U fil-fat kifettaraw, ħoloq li stampi dak il-ħin stess, 50 sekondi, ta' il-qattus fuq il-bajja. Iġifieri dawn huma l-erba li huma iġġenerati b'mod artifiċjali bl-artificial intelligence. Xi ħaġa oħra li nistgħu nsemmu huwa t tom li huwa u għadda li wieħed jista' juża biex joħloq presentations permess tal-artificial intelligence. Inkredibbli, yes, sa mhux sempliċement stampa ma' presentations hija. Presentations ħieħa. Tal-istampa ġakbi, ġifri

l-tom biex jihroq li presentation għajna mlu fuq Malta. Mela għajna l create a presentation about Malta. So da jista jkun fuq kwalunkwa suġġet li toħlom inti sewa. B'mod automatiku għaj uħloq. fa center u għaj jibdu presentation. Il presentation ħajkun kun fija kem klim sewwa, li għaj u bil-juzo għadda bħal tipu ċeċ ċipiti kifu stampi ġenerati bl-artificial intelligence. Sawa ġifiri, mux ħarraw, etna etnaraw għat t-svilupa unnek fil-fat, il-prezentazzjoni timbena. Ġifiri, għat taħseb dwar kem. Ina id-dwar kifin, ma tkunx perfetta, għak ma tkunx da, pero kem setejna fil-qoddim. U fil-fat għana għafas, il-nistaw nitilqu minnu. Sawa ġifiri, lekk għahna letteralment, rridu namlu prezentation, u muħna bleng dak il-ħin, kull ma nafu għasugġet xinu, U dak huma idjufijiet tal-umanità, u xie, kif tal-umanità huma ġifiri li nsibu, ġifiri li uh, biex nibdew xaktarx, u metan kan komplu. Ġifiri, kif diġa semmejna, leja, forsi dak il-ħin ma tkunx tista taħseb, emmek fej tista il-magna. Naturalment, uh, il-moħ uman U għal-limitat saċertu punt. U għal-limitat, pero għandu kobbarti u kollu, xekk, ġifiri, għara kollu xġalli etnaraw, djem, fakku l-intelligenza artificial, jem maħluqa mill il-bnidem għal bnidem Ekku, ekku, ekku. Mela, tajni kom naqratu għoma ta' il-features li jesistu palissa kem fil-Office 365 u rajna koll aspetti uħra, laħħar fit minuti vera, għaxu kux taqt niddedika għaktar ħina li għadin. Forse xaħġa fil-qasir fuq iċċa ġibiti, illi هو propju داك اللي ام fuħu bħal-issa, s-sawa, k tkellem dwaru anka fuq l aħbarijiet iċ ċet bażikament huwa ċedbot, s li jinti t-istati t-tajpi xħaxħa fuqqu, يعمل titolbu jamillek حاجه jennaf, mill-consent li kiengħaw, ħajibde li sudenti jamillu nom lesijs. Ijfa, Iva, ċet tista' t-istati jidlu jamillek Però dak ma taħsebx li huwa l użu korretta kif tużħa ċeċċi iktar forsi li għandu jkun uzu korretta kif tużħa ċeċċi piti, u għaflok njiglu għamill li l-esej, njigdu jtini per dwar l-esej li jenħan il jtini l-qafas forsi tal sa u huwa mod differenti ta' kif jena nista n-użax. Għabbalek u għamportanti li għanka nibdow naħs buftidz kif għanka il-pedagogi jitana jistajkuni mbidela xil-realtà infinitely... il-li -なるほど L-edukazzjoni ovvijament miex edha fostirizzat. Għifri, tritta volvi, anzi, hija biex najtek li għetħi l-istudenti taħna għarri għalta li għanna għoddimna. Għifri, fil-fat biex ċeċi piti, l-istudenti għahna l-għallima nistaw nużaw biex nħol u essays biex jisolvu problemi xjentifiċi. Sawa, biex anka tal-matematika jista' għanzi, anka computer code. Dan biex għanzi, Jgħad bħalissa. Fil-fatti ċeċċipit, mux ħagġa specializzata, sawa u għamiftuħ, ġifiri dana jahdem u jitkellem dwar kwalunkwe suġġett. Dan jettaraw bħalissa u għal-interfejs ta' ċeċċipit, jaraw kemmu sempliċi, kull mandek jakaxxa fejn inti t-tajpja, u dan ħaj jirrispondi klura. Jihrif dik il-kaxxa inti ħat tajpja il-prompt nejdula la inti ħat tilli u għem fej jitħol imbat li bniedem ikun jaf juża t-teknoloġija, għax inti il-prompt tittam l-abċertu xsieb biex tużaw l-vantaċ tijak. Għawnek um, għedin naraw fuq l-iskrin, għal xiex nistaw nużaw iċċet ċipiti, jistaj kun teacher assistant, għagġi firri l-għallima jistaw jużaw biex per eżempju juħol u lesson biex juħol u kontenuta lezzjoni, jgħati għom id-dijat tal-homework, jew attivitajiet li jistaj fil- fil klassi mal l-studenti. Jista saħan si ġenera il-mistoqsijiet, li inti ħatat um, l istudenti fil-homework. Kolla huma aspetti li nistaw nużaw għal-vantaċ tagħna aħna l-edukaturi. mill aspett tal-istudenti tal mbagħad jużaw l-istudenti bħalma diġa nafu li għaw studenti li qegħdin jużawh, eh, però biex jużawh mod tajjeb, jistaw jużaw bħala research assistant biex jajnom ifitxu informazzjoni. Jekk din l-informazzjoni forsi jawis diffiċ li għalijom jistaw l informazzjoni li sabi u informazzjoni li diġa għandhom jistaw jissimplifika ħilom jadda ta' l-level taħħom jaxu li jistaw jisaqsuħ biex jamillum. Jista' wkoll jgħin fil-kitba uh, fil writing assistant jiġġenera idea tal-istudenti kif semmejna, per eżempju jagħmlu xi jistaw jintu użaw kol bħala translator. Ġifiri inti t-istatti passage f-lingwa partikolari u jaqli bjelek u kol għal-lingwa uħra. Għawna kanna eżempju. Saqsejni ħedċet ċipiti, jikdbinna storja ta' 150 kelma u specifikajni l-u fuq xiex nishtu u li tkun l-istoria u dana automatikament xol inna din l-istoria bit-taljan. 50 sekundi ġifiri din xol inna din l-istoria. Ummaġnaw li aħna l-għalli ma għadin nipreparaw, per eżempju, xilli sinin ta' taljan. Ma l ewwel hol inna l-istoria. Mbaħt, edni l-wisma, uħol inna sit mistoqsijiet dwar din l-istoria. Automatikament, hol inna sit mistoqsijiet li aħna nistawin nsaqsu li l-istudenti waqt li sinin comprehension fil-klassi uh, uh, dwar dik l-istoria. ħan komplinżiet maħħa. Saqsejtu isma, uħloq li sit mistoqsijiet uħra, ta' natura true or false sewa veru jew false. U automatikament qed loħlo omli ġo tejbil biex jiġu nimallewol fil-forma ta' table u jidru hemmhekk lestja l-għalliem biex jista' jużhom kif jom ma jadda' la jadatthom imbagħad jitla' ġifieri minn hemmhekk u jkun jista' t-tom għal bżonnijiet tiegħu. Ekku. fil fat sanna fil-konklużjoni tagħna, tajjeb li ngħidu kif diġa għedna li dawn l-affarijiet il-qudiem anka jekk ma jkunux f-sessjoni mamula għal uh, purament fuq l-intelligenza artificiali, imma manka fit-tutorials li normali fl-adottana, daw se jkunu zgur parti li għedin emmek, kuxek. Ekku. Laħħar f-tit minuti em, kem konkludu. Fil-fat il-futur tal-edukazzjoni u l-artificial intelligence. Jiena naħseb sewwa li l-aħjar mod li aħna nisfruttaw l-artificial intelligence u li naċċettaw li qegħdem hekk u nużaw għall-vantaġġ tagħna. E, Dan l armizmu ħanejtek li jeżisti f'ċertu sferi, jiġifieri anka smajna fuq fu, fu, eh, fu l-internet, fuq l-aħbarijiet illi għaw ċertu eh, istituzzjoni tal-edukazzjoni illi qegħdin eh, l il per eżempju. Naħseb jiena li għandna nkunu miftuħin għal teknologji bħal dan. Eżatt, eżatt, eżatt. Fil-fat wasalna fil-konklużjoni tagħna, nikkonkludu ftit tanka din is-session illi anki illi anki għandna bħalissa u xekk. Eħ, nistgħu nikkonkludu hawnhekk fil-fatt minn hawnhekk nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna u kontu hemmhekk ukoll biex isiru ta' fuq dwar artificial intelligence u kif din edha timpatta l-edukazzjoni. U nir-ingrazzawkom tal lu għattu maħna. Għadzi ħafna, għanka minna ħati għej, ta' dan il-ħin ovjament na' kun limitat, ħafna u l-eksamini għal-limitata, pero għanka f'dan il-qasam, il-sapportana għanka sejkun, se sejgħatu s-sapportana anki f'dan l-aspet għanka l-qoddim. Grazzi ħafna u l ta' ġurnata t-tajba.